Qabes id-9,000 in-numru ta' persuni li japplikaw taħt skema li nida l-Gvern maħsuba biex issewwi inġustizzji li ilhom itulu is-snin. Bħalissa għaddej eżerċizzju bilan li jkun analizzat min jiklassifika taħt din l-iskema minn fost dawk li japplikaw. Ikkonferma dan is-Segretarju Permanenti l-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Mark Musu. Ħsieb huwa li għal bidu ta' Ottubru tajjeb jibdew isiru l-pagamenti lill-beneficjarji tal-iskemi li tħabbru din is-sena. Din kienet miżura oħra tal-budget għal din is-sena u għalija hemm allokati 8 miljun euro. Ammont ta' flus li se jintuża fl-ewwel sena tal-iskema li hi maħsuba li tkun estiża fuq numru ta' snin bl-istess mod kif qed titħaddem l-iskema ta' rifużjoni għal dawk li ħallsu taxxa żejda fuq il-karozzi. Permezz ta' pagament kull sena dawn il-persuni jieħdu somma bħala kumpens għal dak li setgħu sofrow tul is-snin. Fost ħaddiema li applikaw taħt din l-iskema hemm l-eks ħaddiema tal-korpi, minn dawn applikaw 6,000 persuna. Għal snin twal dawn il-persuni jilmentaw minn inġustizzji marbuta mal-pensjoni tagħhom u fil-waqt li ġew injorati minn gvern wara ieħor għażlu li jibdew jieħdu passi legali bilan li jieħdu dak li hu tagħhom bidritt. Applikaw ukoll madwar 2,000 persuna li huma jew kienu uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija fir-ranks ta' kuntistabbli, surġent jew surġent maġġur li ma tħallsux għall-overtime li jagħmlu fuq medda ta' snin. Minn dawn applikaw 2,700 persuna. Hemm madwar 600 ex ħaddiema tax-xatt li wkoll applikaw għall-iskema. Skemi simili ser jibqgħu jinħarġu fis-snin li ġejjin u dawk li għal xi raġuni jew oħra ma applikawx din is-sena jibqgħu fiċ-ċans li jresqu l-allegatament inġustizzja li tkun saret magħhom. Ma kinux jibbenefikaw taħt l-ewwel skema għal raġunijiet li joħorġu mill-istess kondizzjonijiet tal-iskema. Iżda jsiru eligibbli taħt pereżempju l-iskema ta' tieni sena ħanajtek ikunu rridu japplikaw għaliha u mbagħad hemmhekk ukoll isir il-proċess ta' verifika u jekk jirriżulta li huma intitolati jingħataw dak li hu dovut lilhom huma wkoll.